Konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista kixfet kemm l-istess deputati tal-partit mhumiex lesti jgħattu lil kap tagħhom meta dan inqabad jikdeb. Dan der ċarek kif il-Partit Nazzjonalista tella konferenza dwar l-inflazzjoni kien hawn il-ġurnalista dan l-istazzjon propju staqsa fuq l-inflazzjoni propju fuq il-prezzijiet tal-fuels u kif il-kap Nazzjonalista gideb meta qal il-prezzijiet tal-fuels fil-Lussemburgu huma irħas minn dawk ta' pajjiżna. Fil-fatt ma' ġurnalista dan l-istazzjon Bernard Grek kien qalek. Sibċi pajjiż irħas minn Malta. Jiena ħadd il-fuel Sibċi pajjiż irħas minn diversi Malta. postijiet, iva, Sibt? il-Lussemburgu. Id-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg ġie mistoqsu propju dwar dan u evidentament skomdu għamel minn kollox biex jevita iwieġeb l-ovju. Temmen li l-kap nazzjonalista Bernard Grek li l-prezz tal-fuel fil-Lussemburgu u irħas minn ta' pajjiżna? Jina, mux missjoni ta' Iva u lej, pus najdlek hija li kiku l-ħajja hija Iva u lej, kiku hija differenti, ħafna differenti. Madankollu meta prissat aktar dwar il-gidba tal-kap nazzjonalista Buttigieg flok qabbes għal-kap spiċċa remieħ u qal li ma jistax jikkummenta. Il-prezz tal-fuel fil-Lussemburgu u irħas minn ta' Malta. Din mhix rocket science, xi ħaġa fatwali. Temnu, ma jew Jina ma nistax nikkommenta fuq dal-kommenta biex ma m'għandix il-kommenti kollha fuq. Saħan sitra prova jwaħħel fil-ġurnalista xqal li ma provdilux kuntest meta fil-verità il-mistoqsija kienet waħda ċara. Ma tistax taqbad li xi ħaġa out of context u ma nafx il-kontest, tgħid il-kontest. Ma nafx il-kontest. Kap, għalli u irħas. Fl-ma kontest ma kontx nafx ngħid. Iżda Buttigieg ma kienx waħdu li mattix il-kap, ma ġembu l-istess għamel id-deputat nazzjonalista tal-establishment Market Nizamut e kif sostna li huwa qatt ma mar il-Lussemburgu. Il-Lussemburgu u ma nafx fil-ma periodu t-refer, prezzijiet tal-fuels jinbidlu matul iż-żmien.